Il-programm Taste and Travel ser jirritorna fuq l-istazzjon Wana għal darboħra. Kif din is-sena Clara Juice Ordway flimkien mal-kru tal-programm daru diversi postijiet fi Turkija. Ser tkun qed tingħata ħarsa lejn reġjuni differenti ta' dan il-pajjiż fejn wieħed jista' jesperjenza varjetà ta' ikel, kultura rikka u anke mod differenti ta' kif wieħed jgħix. Kull min ser isegwi l-programm ser ikun jista' jsir jaf aktar dwar l-ikel li jinbeħ fit-toroq tat-Turkija u dwar anke postijiet mimlijin storja. Clara Juice Ordway ser tkun qed titkellem ma' nies f'lokalitajiet differenti sabiex turina l-ħajja ta' kuljum tagħhom. Ħaġa waħda li laqtet lill-membri tal-kru li kienu Turkija ma' Claire kienu is-sens ta' komunità u rispett lejn l-anzjani li għandu il-poplu Tork. Il-programm Taste and Travel ser jibda jixxandar kull nhar ta' ħamis fit-8:30 ta' filgħaxija.